il-fatt li kellek il-Franco de Bono ma qabilx ma r-riċafil li saret. Issa, u kien hemm dal-maġġoranza ta' siġġu wieħed. Int kif ħadd assigura meta jekk il-poplu Malti tik il-fiduċja fil-gvern ma jkollok xi ħadd minn dawk eletti miegħek li ma tagħmlux ministru għax dik prerogattiva tiegħek li ħadd issigura ma terġax tiffaċċja sitwazzjoni kif qed jiffaċċja il-Prim Ministru Lawrence Gonzillu. Il-Labour Party fil-listi tal-kandidaturi tiegħu li qegħdin naħdmu fuqhom rispettivament jekk hux ġej elezzjoni jew meta tiġi elezzjoni, aħna maħniex free for all. Ġifieri mhix kwestjoni the more the merrier, le. Qed nikkonċentraw ħafna fuq il-kwalità u kull min qed jikkontesta l-elezzjoni magħna pattikjani amicizzja lunga. Ġifieri hemm ċertu setta regoli li wieħed irid jissegwi, hemm ċertu setta ħsibijiet, ħadd m'għandu xejn garantit u min qed jikkontribwixxi għax jixtieq jagħti xi ħaġa lura lill-pajjiż u mhux għal gwadan personali.